proġett bla sens atroċi u taħsara. Għalissi red 200 siġra fujt sabiħu tranquill bejn il-rabat u marsa l-forn għawdex. Eġġi il-proġett ta' triq ta' marsa l minn numru ta' dit fostom din l-artenwa, rota u l-gozo cycling club li huma kontra t-meħija bla bżon ta' s-sġar bejn Marsa l-Forn u Rabat Fejn triq se t wessa proġett li għak iġi mwetta se l-ekosistema delikata ta' din z-zona. Fil-11 ċapri delegazzjoni minn din l-art ħelwa ġiet mistidna biex t mal-Ministru Klint Kamilleri. biex diskutu dan il-proġett wara li din laqda tal-bitu jikonsidra minn ġdijt dan il-proġett. Il-Ministru Kamilleri minnaħat jaw għal li irraġuni għalfejn għanda t triq i ta' tarroti, pero anki f'dan il-proġett pal ħafna proġetti oħra, l organizzazzjonijiet ma konsultati qabel ma saru l-pjanijiet. Laqda rota saħan sitra qalet li dan il-proġett huwa wieħed atroċi u wistiet li toroq ġodda ser jinstigaw iktar sew an veloċi minn floki iservu pal mezz alternattiv ta' trasport. Din l-art ħelwa fistqarija qalet ukoll li waqt il ta' April il-Ministru Kamilleri kien wiet li jibat id oriġinali tal-proġett bemendi biex kem min din l kif kifu kol min rota u l-Gozo Cycling Club, pero wara iktar min tlaċur dawn il-pjanti baqaw mandbatux.